Il-familja ta' Mirabel Falzon qalet li l-mewt ta' Mirabel se tiġi evitata għaliex l-inkjesta konfermat li kien hemm nuqqasijiet serji mill-awtoritajiet. Inġibdu l-attenzjoni għal darba 2-4 sa 5 ijiem qabel ġiet hawnhekk it-tifla l-aħħar darba. U ma jiġri xejn, dika tibqa' tek ġa moħħok u żgur li ħatibqa' ġa moħħna tul ħajjitna kollha. Nixtieq li ma jerġax isir bħalma sar fuq bintna għax il-firda tagħha kif rawis u kif mietet hi. Traskuraġni u li ħadd ma kellix tmut. L-avukat Konrad Borġman xef isem il-familja ta' Mirabel għal li dan il-każ juri li nuqqas ta' azzjoni jiswa l-ogħla prezz possibbli il-ħajja umana. Jekk tħares biss ukoll tinduna li kien hemm log kbir ta' traskuraġni, ovvjament fl-inkjesta tal-maġistrat għamilha ċara li kien hemm nuqqas kbir kien hemm negliġenza kbira, tajjeb, jiġifieri seta' faċilment ġiet evitata kieku il-post jew ġimalu jew l-periklu tneħħa, ma naħsibx li biċċa xogħol enormi biex tneħħi ġebel li ikun qed jaqa' u jidher li qed jaqa'. Konrad Nilgat kien wieħed minn dawk li sa 5 ijiem qabel ġara l-inċident irrapporta dwar l-istat tal-blat fl-inħawi u l-batterija ta' riħama. Tkellem dwar il-ħtieġa li l-awtoritajiet jieħdu passi fuq siti bħal dawn sabiex ma jibqgħux fi stat ta' abbandun. U aħna qed nissuġġerixxu li jew tinfetaħ pereżempju bħal forsi xi sala ta' tiġijiet jew ristorant fejn isir l-ikel Malti fejn it-tfal ikun jistgħu jiġu jekk hemm bżonn jekk din kienet tintuża għal żmien il-ħakma tal-Franċiżi biex tipproteġina għax din għalhekk inbniet, jiġifieri nagħmlu pereżempju kanun finta it-tfal tagħna jkun jistgħu jiġu jew pereżempju jisparaw ta' parsi fuq xi jiġfna fuq il-baħar ikun hemm xi tip ta' logħob interactivity biex il-passat tagħna ngħadduh il-futur tagħna. Il-kelliema saħħu li l-gvern għandu jagħti attenzjoni lil dawn is-siti sabiex dak li ġara l-tfajla ta' 22 sena ma jerġa' jiġri qatt lil ħadd ieħor.